Kollox imweħħel u ħadd ma jaf ser jiġri, ġenituri mdendlin, għalliema f'inċertezza u l-Gvern għadu bla soluzzjonijiet. Għalkemm fl-aħħar sigħat uffiċjali tal-MUT kellhom laqgħa f'Kastilja mal-Prim Ministru, l-Ministru tal-Edukazzjoni u uffiċjali għolja oħra tal-Gvern, il-Union ikkonfermati li sa issa ma ġiet preżentata ebda soluzzjoni ta' kif se jsiru l-lezzjonijiet fl-ambitu ta' pandemija li qiegħda dejjem tigrafa. Din il-laqgħa kienet inkonklusiva u għaldaqstant l-MUT qed tibqa' titlob għal ċertezzi u qiegħda tagħmel dak kollu possibbli f'dan l-istadju delikat. Il-Union spjegat lill-għalliema li kif ikun hemm aktar informazzjoni se jkunu qed iħabbruha immedjatament, fakru li dan kollu qed isir sabiex jipproteġu s-saħħa u s-sigurtà tal-edukaturi, it-tfal u ta' kulħadd. Sa din il-ġimgħa stess permezz ta' video li tpoġġa fuq il-midja soċjali, il-Ministru Owen Bonnici baqa' jinsisti fuq il-pjan tiegħu li t-tfal mill-ġimgħa d-dieħla jintbagħtu fiżikament l-iskola. Għallum ġimgħa eżatt millum għallum l-erba' li ġej u liedna se jirritornaw lura għall-iskola, se jirritornaw lura biex jiġbdu biex ikollhom esperjenzi ġodda u sabiex ikomplu jieħdu flimkien pjaċir u jkomplu jitgħallmu minn xulxin. Sorsi li qed jiġu kwotati mill-MUT juru li d-deċiżjoni tal-ftuħ tal-iskejjel tindika b'mod ċar li l-Gvern se jiftaħ l-iskejjel anke jekk imbagħad jaf li se jagħlaq wara ftit ġimgħat minħabba d-diżastru li se jinħoloq. Dan biex wara l-Gvern jgħid li prova kif wiegħed imma s-sitwazzjoni hija dik li hi.